Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Fost il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Eżis morda u eżis anzjani. Il-mulej silifna ġurnata oħra. Reġa sabaħ u silifna ġurnata oħra. U ser ngħidulu grazzi permezz ta' din l-Ewkaristija. Grazzi ta' dak li għamel magħna u grazzi ta' dak li qiegħed jagħmel magħna. U allura nibdew din iċ-ċelebrazzjoni billi nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Inti tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti rrajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti tmur tfittex in-naġa l-mitlufa. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfinna dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej il-qattalb tal-poplu tiegħek biex kif nifirħu bibnek il-waħdini fil-miġja tiegħu fostna bħala bniedem, hekk ukoll niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwalla u mek jgħix jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion. Izrael, samma leħnek, infex flena u ifraħ b'qalbek kollha bin Ġerusalem. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa l-edewwa tiegħek. Is-Sultan Izrael il-mulej u f'nofsok ma jkollokx iżjed ħsara minn xi tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li salva. Minħabba fik kitenna bena kbir, fimħabtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku f'jum ta' festa. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħaj lil Alla. Salm responsorjali, għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Imma l-fema tal-mulej tibqa' l-dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħhom. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel b'wirtu. Flimkien għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Ruħna tixxenna għal-mulej
u l-għajnuna u t-tarka tagħna fih jinsab lena ta' qalbna fl-isem qadis tiegħu it-tama tagħna flimkien għandu ġusti bil-ferħ lil Mulej. O xemx tila, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semmet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta ntliet bl-Ispiritu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi. Għaxara, malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Eżis morda u eżis anzjani. Il-Knisja fi żmien tal-Avvent tatina żewġ aspetti importanti. L-aspett ta' ferħ u l-aspett ta' stennija. L-aspett ta' ferħ illa li xanna li qiegħda tistenna tarbija. U l-aspett ta' stennija illa li xit-tarbija ma titwilix ġurnata imma tieħu 9 xhur. Il-Knisja bitħejja l-miliet tatina żmien ta' 4 ġimgħat. Imma xorta għandna l-aspett ta' ferħ u l-aspett ta' stennija. F'dan il-jum ta' novena, it-tema dominanti tas-silta tal-Evanġelju huwa propju il-ferħ. Kemm ferħet u staġbet u sorprendit ruħha Eliżabetta meta rat lil Ġuseppi u lil Marija deħlin fid-dar tagħha. Eżis morda u eżis anzjani, kemm nifirħu meta jinqala xi ħadd minn taħt ir-riħ mhux mistenni li jiġi jarana. Ara li konna l-mara 24 siegħa magħna jew ir-raġel 24 siegħa magħna mhux dejjem napprezzawhom. Imma ħej, meta jinqala xi ħadd li nkunu ilna ma narawh, kemm nifirħu bih. Eliżabetta ferħet għax kienet ilha ma tara lil Ġuseppi u lil Marija. Ferħet tara koppja żagħżugħa dieħla f'dar ta' żewġ anzjani. Ferħet għax kellhom fuq ix jitkellmu. Ferħet għax bħal Marija emnet l-aħbar tal-Anġlu li waslilha il-missjoni li Alla fdala lil Marija. Ħuti, il-ferħ mhux ġej għax irbaħna somma flus. Il-ferħ tal-miliet mhux ġej il għaliex kbirna fil-prestiġju. Il-ferħ tagħna mhux ġej minn dak li taftat id-dinja. Il-ferħ tagħna ġej mill-fatt
li hemm ħbiberija ma' Alla u mal-bnedmin. Ferħ li jġarbuh biss il-foqra fl-ispirtu. Minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi. Elisabetta staġbet u sorprendit ruħha b'din iż-żjara. Mhux biss, imma anke Zakkarija feraħ magħhom u l-istess Ġwanni li kien għadu fil-ġuf ta' Elisabetta. Ħuti Alla dan il-ferħ inġarbuh anke aħna li qegħdin fis-sodda, aħna li għaddejjin mill-inkwiet tal-ħajja. Dan huwa l-ferħ li nixtieqilkom li ġarbu f'dawn il-festi tal-miliet. Meta kont viċi, kont immur inqarben il-morda kull ġimgħa. U l-kappellan kien idurhom ftit skont il-ħin li jkollu. U meta kien imur iżżur il xi ħadd mill-morda tiegħi, meta kont immur jien imbagħad tgħidu isma' taf min ġie jarana ġie l-kappellan. Ngħidulhom allura billi ġie l-kappellan, ngħidulhom jiena narakom kull ġimgħa. Jgħiduli imma inti wieħed minna. U nixtieq nirringrazzja lill-anzjani u lir-rom u l-morda ta' daw il-kumplimenti sbieħ li jagħmlu kemm lis-saċerdot u kemm lill-Ministri tal-Ewkaristija. Nirringrazzjakom u nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb. Issa ngħaddu biex nagħmlu it-talbit tagħna. Aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija, ħuti jew nduru lejn Alla l-Missier u npoġġu qudiemu t-talb u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli xxanda l-aħbar ta' ferħ fid-dinja tal-lum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex it-twelid ta' Ġesu jġeddet id-dinja tal-lum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex l-arajjes insara jibnu ir-relazzjonijiet tagħhom fuq imħabba vera u responsabbli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna ninħallu mix-xibka tal-konsumiżmu li niġġes il-festi tal-miliet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa nitolbu għal-ħajjin u għal-mejtin tagħna. Familjari, raba, ħbieb u anke benefatturi tagħna, mod speċjali morda u anzjani. Sabiex il-mulej lil ħajjin jidħol għalihom fil-bżonnijiet tagħhom u lill-mejtin jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikunu ġob l-Alla il-Missier li jista' kollox.
mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. ħares bis-slim mulej lejn il-Knisja tiegħek u l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajt tal-grazzja li toffrihomlok. U bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaq qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulejja tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħajr bi Kristus Sidna. Li ilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-on verġni stennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-qaddisin kollha aħna intennu innu ta' glorja u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. O Alla, insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma huwa meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu li nġabar f'din il-Knisja u sawwa bl-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti sabiex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Aziz tal-ilu nifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art, rid jagħmel ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda huwa ħaff idejh il-ħobs. Birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol meta spiċċat l-ikla huwa ħaf idejh il-kalċi mimli bl-inbit. Reġrat il-ħajr taħt lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfa tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu misteru ta' fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħnina lejn dawk li inti qiegħed torbot miegħek, għax qiegħed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdieni ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Joe, mas-saċerdoti u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Enna nħejju il-miġja ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema.
flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u maħutna il-mejtin. Issa nitolbu għal-ħajjin, għal-moribondi, familjari tagħhom, anzjani, romol, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali. Nitlob anke għalikom sabiex il-mulej jisma' t-talb tagħkom u jidħol għalikom fil-bżonnijiet tagħkom. Meta niftakru mulej f'dak kollu li inti tagħmel għalina, qalbna tintela bil-ferħ. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għall missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfilna dubietna bħalma naħfru l-minnu ħatija għalina, u la ddaħħalniex fis-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fl-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, int li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Il-paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan ħaruf talla dallu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jinaħna li aħna mistiedna għal-dikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tiegħek isib dejjem ħarsin qawwi
f'dawn il-misteri qaddisa li fihom jieħdu sem. U bit-tiba sħiħa joqgħod taħt is-seta tiegħek. Ħallik seb dejjem iżjed is-salvazzjoni fir-ruħ u l-ġisem. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlesinna waqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalhekk isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfilna d-dubbietna. Eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa
وينبارك الفروت ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalek isma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dubbietna u aħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna kuljum atina llum, aħfrinna dnubbietna bħalma naħfru l-min waħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalek isma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dubbietna. Eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubbietna bħalma naħfru l-min waħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
وينبرك الفروت ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri l-intijomna, għalhekk isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina li ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dubbietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru. Meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma uri l-intijomna, għalhekk isma' t-talb tagħna,
dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfilna dubbietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ndaħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijata l-mewt tagħna ammen. Glorju lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalek isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfilna dubbietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Sliema lik Sultana, om ta' ħnina ħajja ħlewwa it-tama tagħna. Is-sliema lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitnieħdu aħna li nibku norqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek u ta' ħnina. U rina wa dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sijat tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina.
il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla tebba, itlob għalina, li tistoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistaq kull qima, itlob għalina, xebba li tistaq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-na għaddeja tijek mulej li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-jenna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Tal-balli San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus ta' Verġni Marija, li l-kalla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna fid-dwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.